Il-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità għamlet appell lill-awtoritajiet biex iħarxu l-pieni għal min jipparkja fuq parkeġġ riservat għal persuni b'diżabilità. Fi stqarrija ntqal li l-Kummissjoni tirċievi kontinwament ilmenti minn persuni b'diżabilità li għandhom il-badge blu u li jsibu karozzi pparkjati fil-parkeġġi riservati. Dan minkejja li dawk il-karozzi pparkjati ma jkollhomx il-badge fuq id-dashboard. Intqal li dan huwa ta' detriment qawwi għal min għandu l-blue badge għax ifisser li dak li jkun ikollu jsib parkeġġ alternattiv u jbagħti minn skariċ biex jasal fejn jixtieq imur jew inkella jaqta' qalbu u jmur lura d-dar. Għaldaqstant il-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità qiegħda tipproponi li l-multa li bħalissa hija ta' 23 euro titla' għal 230 euro li jfisser li tiżdied b'10 darbiet. Il-Kummissjoni qalet li l-Blue Badge mhix xi VIP ticket iżda tintuża minn nies li jbagħtu minn diversi kundizzjonijiet illi magħhom iġibu tbatija u l-iskariċċ. Intqal ukoll li biex il-badge tingħata l-applikant jiġi eżaminat minn tabib indipendenti kemm mill-applikant kif ukoll mill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità. Il-Kummissjoni temmet tgħid li din il-badge hija dokument uffiċjali tal-Gvern u l-falsifikar jew l-użu abbużiv tiegħu huwa ħażin daqs pereżempju li falsifikar ta' passaport, karta tal-identità jew dokument uffiċjali ieħor.